Aktar minn 3 xhur wara l-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali li kienet saret fit-28 ta' Lulju, l-MCESD għadu marċieva l-ebda follow-up dwar il-pjan ta' azzjoni li l-Gvern wiegħed li ser jipprepara sabiex ma terġax tirrepeti ruħha l-kriżi li kellna f'pajjiżna fis-sistema tad-distribuzzjoni. Kriżi li ġabet magħha sħaħ ta' blackouts matul is-sajf, b'effetti enormi fuq il-familji, l-anzjani u s-sidien tal-ħwienet. Fuq Net Television iċ-chairperson tal-MCESD il-Perit David Xwiereb ikkonferma li dan il-follow-up għadu ma wasalx u li l-Gvern għadu ma preżentax lill-MCESD pjan ta' azzjoni dwar l-enerġija. U rrid nkun ċerti li jkun hemm follow-up, di waħda minnhom. Tajjeb. Hopefully ikonna l-opportunità nerġgħu nistidnuk u tgħidilna x'inhu l-follow-up. Le jiena lest li l-follow-up li kolli nippubblikah. Ħadd ippubblikah? Tajjeb. Inti l-follow-up il-min tagħmlu lill-Ministru jew lill-Prim Ministru? F'dan il-każ il-Ministru responsabbli huwa hija l-Ministru. U hi kienet hemm ukoll. U d-deċiżjonijiet u l-Ena Malta li hija l-entità illi ħatiħu l-azzjoni taqa' taħt il-Dikasteru tal-Ministru Dalli. Din il-laqgħa tal-MCESD kienet saret fid-dawl tal-kriżi ta' blackouts li ġabet magħha sħana, spejjeż u dbatijiet lil ħafna nies f'Lulju li għadda. Fil-fatt fl-eqel ta' heatwave li ħakmet lil pajjiżna fis-sajf, bosta familji spiċċaw kellhom jarmu li kell kollu li kellhom fil-friġġ u l-freezers fejn saħansitra kien hemm min spiċċa mingħajr ilma peress li l-ilma jasilhom permezz ta' pompa li taħdem bid-dawl. Dan apparti li din il-kriżi fil-provista ta' dawl laqtet direttament ix-xogħol ta' numru kbir ta' negozji, ħwienet u anke ristoranti li spiċċaw kellhom jalqu l-bibien tagħhom għal diversi ġranet. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija sostna li dan ikompli jikkonferma kemm il-Gvern immexxi minn Roberta Bela ejja jmexxi maġbaqalu enerġija. Dan apparti li jiżjed medi fil-ġlied intern u biex jipprova jgħatti l-iskandli li qed ifaqsu ta' kuljum milli fukat biex jindirizza l-problemi u l-isfidi li qed jaffaċċja il-pajjiż u l-poplu Malti u Awċi. Tant li issa qed ikaxkar saqah anke biex ifassal pjan ċar għall-enerġija u l-provista tad-dawl.